Il-ħamis fil-qorti komplet il-kompilazzjoni fil-konfront ta' Viktor Dragomanski u Jesper Christiansen, tnejn mit-tliet irġiel akkużati bl-omiċidju doppju ta' kważi senilu fi triq Locker f'Taslima u li fih inqatlu Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Fis-seduta tal-ħamis xehed espert fid-deheb imqabbad mill-qorti li ta' stima tal-ġojjelli li kellhom f'darhom iż-żewġ irġiel meta seħħ id-delitt nhar 18 ta' Awwissu tas-sena l-oħra. Francesco Zampa fil-fatt qal il-valur tal-biċċiet tad-deheb illum huwa ta' 119,228 euro. Valur li jola ftit minn kemm kien stmat qabel, jiġifieri 106,000 euro minħabba żieda fil-valur tad-deheb dan l-aħħar. Fuq il-pedana tax-xhieda tela wkoll Lassi Jakobsen li ilu jaħdem fil-gaming f'Malta għal dawn l-aħħar 10 snin. U spjega kif kien kapaċi jgħin lill-pulizija jintraċċaw lil Jesper Christiansen peress li dan ukoll kien għamel żmien jaħdem fil-gaming. Jakobsen fil-fatt kien indika lill-uffiċjali fejn kien jgħix Christiansen u għaddilhom ukoll il-kuntatt tiegħu tal-mobile. Is-Superintendent James Grek li qed jaħdem fuq il-każ qal li saret talba lill-kumpanija Revolut dwar ħlas lill-kumpanija ta' servizz ta' taxi minn Jesper Christiansen, kif ukoll tkellem dwar ħlas li sar permezz ta' kard biex inxtara fast food mill-istess Christiansen. Il-ħamis xehed ukoll sit ta' dolċerija li minn għandu ttieħdu filmati tas CCTV mill-pulizija sabiex jgħinu fl-investigazzjonijiet. Christian Pandolfino ta' 58 sena u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski ta' 30 sena kienu nqatlu kiesaħ u bieret f'residenza fi triq Locker meta kienu sparati lehom tiri ta' arma tan-nar. B'dan il-qtil doppju qed jiġi akkużat ukoll Daniel Muka, Albaniż ta' 26 sena li jinsab għaddej proċeduri quddiem il-Maġistrat Nadin Lija. Viktor Dragomanski li għandu 37 sena huwa mill-Maċedonja u jaħdem bħala bouncer fil-waqt li Muka ma kellux impjieg meta seħħ id-delitt. Jesper Christiansen huwa Daniż ta' 31 sena u kien jaħdem fis-settur tal-gaming. L-avukat Joe Giglio qed jidher fisem il-vittmi bil-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Superintendent James Grek u l-Ispettur Colin Sheldon.